Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ekħuti l-eżis jew ninaqdu għal darbohra għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika, jekk impoġġu lilkom li qegħdin fid-djar tagħkom fuq dan l-artal f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu. U jew nibdew dan il-misteru li qegħdin niċċelebraw flimkien billi nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int li ftaħ direjk fuq is-salib biex tilqa' lilna l-midinbin, mulej ħnina. Inti raj tajjeb li tara fin-nax tiegħek, Kristu ħnina. Int li dejjem tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti ġeddet id-dinja bis-sagramenti tiegħek tal-għaġeb. Għamel li l-Knisja tikseb kull ġid minn dawn il-mezzi tal-ħajja ta' dejjem u qatt ma tkun nieqsa mill-għajnuna tiegħek għal ħajja ta' issa. Bibinek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej. Arani, se noħloq smewiet ġodda u għar ġdida. Ma jitfakkarx iżjed li moddi, f'moħħat dan ma jiġi. Imma jifirħu u jaqbżu bil-ferħa għal dejjem, minħabba f'dak li għad noħloq jien. Arani, se noħloq Ġerusalem ma'llena, il-poplu tagħha għal ferħ. Jien nifraħ b'Ġerusalem u nitaxxa bil-poplu tiegħi. Ma jinstemax aktar fija leħen il-biki, lanqas leħen in-niked. Ma jkunx hemm iżjed fija tarbija li tgħix ftit jiem, lanqas xieħ li ma jimtelix fil-għomor. Għax iż-żagħżugħ imut ta' 100 sena u ta' 100 sena jkun il-midneb meta jieħu il-kastig. Huma jibnu djarhom u jagħmru fihom u jħawlu id-dwieli u jieklu frotthom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Nollik mulej għax erfajtni u ma ferraħx l-edewwa tiegħi bija. Il-mulej tellani mill-mewt ir-ruħi. Ħlistni minn fost dawk kollha li jinżlu fil-ħofra. Għannu lill-mulej ħbib tiegħu, faħru l-isem imqaddes tiegħu, għax ftit iddum is-saħna tiegħu. Iżda l-għomor sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol bil-biki, fil-għodu jidwi l-għajat ta' ferħ. Ismani mulej u ħenna għalija, kun mulej l-għajnuna tiegħi. Inti bdilt fi sfin l-għali tiegħi, mulej Alla tiegħi, infaħrek għal dejjem. Glorja u tifħir lilek Kristu. Fitxu il-ġid u mhux id-deni, jekk tridu tgħixu, u l-mulej ikun magħkom. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq mis-Sammarija lejn il-Galilija. Għax Ġesu stess xehed li profeta m'għandux ġieħ f'pajjiżu.
Mela meta wasal il-Galilea, il-Galilejn laqgħuh tajjeb billi l-kol raw kull ma kien għamel f'Ġerusalem f'jum il-festa, għax huma wkoll kienu marru għal-festa. U raġa ġie f'Kana tal-Galilea fejn kien biddel l-ilma f'inbit. Issa f'Kafarnaum kien hemm uffiċjal tas-sultan u kellu l-ibnu marit. Meta sama li mill-Ludija Ġesu ġie fil-Galilija, mara għandu jitolbu jinżel u fejjaqlu lill-ibnu, għax kien wasal fl-aħħar. U Ġesu qallu, jekk ma tarax sinjali weġubijiet u ma temnux. Qallu l-uffiċjal, inżel mulej qabel imut lit-tifel. Qallu Ġesu, mur, ibnek ħaj. Ir-raġel emmen il-kelma li qallu Ġesu u telaq. Huwa u nieżel, iltaqgħu miegħu il-qaddejja tiegħu u qalulu, ibnek ħaj. U staqsihom x'ħin kien meta beda jaqleb għall-aħjar u huma qalulu. Il-bieraħ ħas-seba' siegħa telaqlu d-deni. Il-missier intebaħ li dak kien il-ħin meta Ġesu qallu ibnek jgħix. U emmenu u l-familja kollha tiegħu. Dan kien sinjal ieħor, it-tieni wieħed li għamel Ġesu meta ġie il-Galilea mill-Ludija. Il-kelma tal-mulej. U tal-eżis jew issa nkomplu resqu t-talbit tagħna il-missierna tas-sema li dejjem jismana. Hekk fil-Vanġelu għal darba oħra niltaqgħu ma' bniedem li jobda mill-kelma ta' Ġesu. Nitolbuk Missier Ħanina tina l-grazzja biex kull wieħed u waħda minna nkunu aktar ubbidjenti għal kelma tiegħek. Mo speċjali jew niftakru f'dik il-kelma tiegħek li jintettilna tibqa' magħna dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk Missier Ħanin kif inti wetna li permezz ta' ibnek u l-Ispirtu Santu qiegħed magħna dejjem, nitolbuk tieqaf magħna wkoll f'dan iż-żmien partikulari li qed ngħixu, iż-żmien ta' din il-pandemija, ieqaf ma' dawk kollha involuti, kemm mal-morda, kemm ma' dawk li qed jieħdu ħsiebhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk Missier ukoll għal dawk kollha li forsi għax qegħdin id-dar qegħdin ibatu. Tolbuk Missier Ħanin ibgħat id-don tal-qawwa biex ħadd ma jeċċetta l-ebda abbuż f'dan iż-żmien tal-okab, imma kun magħhom int wagħtihom il-qawwa biex jifqu kontra kull tip ta' abbuż. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Hekk nitolbu għal dawk kollha wkoll li mid-djar forsi jkollhom ħafna ansjetà minħabba dak li huwa għaddej, mulej jkun int is-serħan tagħhom, għejnhom agħtihom il-qawwa biex jerħu din is-sitwazzjoni f'idejk u mhux jippruvaw jikkontrollawha huma. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U issa fiskiet anke mid-djar tagħkom ejjew nofru l-mulej it-talbit tagħna. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Imbierek int mulejja tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ikel tar-ruħ. Imbierek int mulejja tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ.
Intolbuħuti bis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulejn b'dejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex niksbu il-frott tas-sagrifiċċju li nofrulek. Ħalli f'din il-ħajja neħilsu mill-ġibdiet ta' dnub u niġġeddu bil-ġid tal-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq, nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna, hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna, inti trażżan fina id-drawwiet ħżiena, terfa'na ruħna lejn is-sema, tqawwi fina id-drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr, għax ogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lina nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaha fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatlilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem,
flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla Marija, Żewġa Giuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu faqda bejnietna ejjew issa nitolbu it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi il-xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt bis kelma waħda u r-ruħ tiegħi tkun imfejqa. Naqdu issa biex nagħmlu hekk it-qarbina tax-xewqa għalikom li qed tisegwuna mid-dar tagħkom. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik
u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Is-sagramenti tiegħek mulej jagħtuna il-ħajja, iġedduna u iqazzuna u iwasluna fil-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Hekk nixtiequ nafdawkom li nhar l-Erbgħa 25 ta' Marzu, il-festa ta' tħabbira tal-mulej, biex ninaqdu kull familja f'dara biex ngħidu r-Rożarju. Ħajkun hemm xandira diretta tar-Rożarju wara tal-Qudiesa fuq Televiżjoni Malta 2 immexxijin minn dan is-santwarju mill-Isqof ta' Għawdex. Inħeġġukom biex tattendu minn djarkom għal dan il-mument ta' talb. Il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. U issa nduru lejn Omna Marija u ngħidu 3 Ave Marijiet biex tieqaf magħna kemm bħala individwi kemm bħala nazzjon f'dan il-mument partikolari. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.